Irridu nħarsu l-qoddim flimkien fiduċjużi u konvinti li jekk ninaqdu, jekk niġġeddu iva flimkien nistgħu nirnexxu. Hekk saħaq l-avukat Bernard Grech meta kien intervistat fuq Net Television fejn fakkar li l-politiku jrid jifhem li qiegħed hemm biex jagħti servizz u qiegħed hemm biex jisma' jifhem u jwettaq il-politika li tagħmel ġid lin-nies. Irridu lilkom in-nisa, ġuventur, tfajliet, żgħażagħ, ħaddiema, studenti, nies tan-negozju, nisa tad-dar, lil kull min irid jagħmel magħna dan il-proċess illi nerġgħu insalvaw dan il-pajjiż u nelevawh fejn jixraqlu iva flimkien nistgħu nagħmlu din il-biċċa xogħol. Din hija l-vokazzjoni tagħna, din hija s-sejħa tagħna. Flimkien iva nistgħu nerġgħu nibnu lil dan il-pajjiż, lil Malta u Għawdex tagħna u nerġgħu nkunu kburin bl-isem li jirnexxielna nerġgħu nagħtu lill-leżiż gżejjer tagħna. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jiġġedded fil-qasam tal-komunikazzjoni fejn jibni u jsaħħaħ is-sistemi tiegħu filwaqt li jinvesti f'oħrajn ġodda. Il-kandidat tal-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista qal li hemm bżonn ta' bidla fl-attitudni u jixtieq li jikkonvinċi lin-nies li l-Partit Nazzjonalista u tim għaliex meta naħdmu flimkien naslu aktar u saħaq li ser juża t-talenti u l-kapaċitajiet ta' kull membru biex flimkien joħorġu ħiliet li jintużaw għal ġid tal-partit u tal-pajjiż. Bernard Grech fakkar fil-ġid li għamel il-Partit Nazzjonalista tul is-snin u qal li għandna nkunu kburin li l-Partit Nazzjonalista għamel ħafna ġid niftakru u niftaħru li konna aħna li għamilna Malta indipendenti, tħallna fl-Unjoni Ewropea u tħallna fiż-żona Ewro. U stqar li llum nirrikonoxxu li dawn kienu deċiżjonijiet neċessarji biex il-pajjiż seta' jimxi l-qudiem. Grech insista li rridu nħarsu l-qudiem u naraw x'nistgħu nagħmlu iktar, irridu nħarsu madwarna biex naraw dan il-pajjiż x'għandu bżonn. Mistoqsi jekk għandu x'pjan immirat biex jaffaċċja elezzjoni ġenerali, Bernard Grech qal li għandu pjan biex mill-ewwel jibdew jiġu individwati kandidati ġodda li jixtiequ jipparteċipaw fil-politika u jikkontestaw elezzjoni ġenerali. U saħaq li importanti li ndaħlu dem ġdid, però rridu nifhmu li rridu nħeġġu lid-deputati preżenti biex anke huma jkomplu jagħmlu xogħol tajjeb b'kuntatt akbar man-nies. Bernard Grech stqar li nafu li f'dan il-pajjiż għandna sitwazzjoni dwar l-immigrazzjoni li rridu nindirizzaw head on għaliex il-gvern ma kellux pjan u qal li Partit Nazzjonalista mmexxi minnu se jagħmel politika li se tindirizza din il-problema. Waqt din l-intervista Bernard Grech tkellem dwar l-involviment tan-nisa fil-politika u qal li għandna obbligu li nkomplu naħdmu biex il-mara timxi l-qudiem bil-ħila tagħha.